Anki l-Kummissarju ta' Tfal Pauline Micheli esprimiet tħassib tagħha ma' Net News dwar il-liġi tal-kannabis kif tenniet li din id-droga jaf ikollha impatt fuq it-tfal u l-adolescenti kemm b'mod dirett u kif ukoll b'mod indirett. Nafu li l-moħħ teffettwah u l-iżvilupp tal-moħħ jiġi effettwat ukoll. U għaldaqstant dik hija l-konsern tagħna li jekk it-tfal se jkunu esposti fid-dar għal xi ħadd li qed juża l-kannabis isek qed hemm qiegħda viċin tagħhom ħafna u nixtiequ li jkun hemm safeguards iktar qawwija biex it-tfal ikunu iktar protetti. F'kummenti lil dan l-istazzjon, Pauline Micheli għaltilna li flimkien mal-uffiċċju tagħha preżentaw qatt ta' idejat u proposti dwar din il-liġi, iżda qatt hemm tħassib dwar kif se jsir l-infurzar. Aħna tajna l-pożizzjoni tagħna mill-bidunet, jiġifieri ċerti affarijiet ħadu naqra attenti u sa jkun hemm fil-liġi, ma mbagħad il-liġi hija kif fir-realtà tiġi implementata u tiġi infurzata. Pauline Micheli kelmetna wkoll dwar l-importanza tad-dekriminalizzazzjoni speċjalment fejn jidħlu iż-żgħażagħ li jkunu nqabdu b'sustanza xkejkna tal-kannabis, liġi li kienet saret lura fl-2015 u li dwarha jaqbel anki l-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem Net News saqsa lil qatt ta' ministri u deputati tal-Gvern dwar din il-liġi bil-maġġoranza tagħhom skomdi ammettu li se jkollhom sem fil-leġiżlazzjoni tal-ħaxixa. Dan fil-waqt li diversi entitajiet insistew li l-liġi qed issir paġla.